Segwaċi tal-Kamra Sportiva u wasanna wkoll għal kważi tmiem tal-Premier League. Jiena kont kważi mill-bidu tal-kampanja ta' dis-sena tal-Premier League fejn kont qed nagħti ir-reazzjonijiet tiegħi għall-iskwadra favorita tiegħi. Wasanna vera fit-tmiem issa fadlilna dal-programm tal-lum li għat ir-reazzjoni tiegħi u żewġ programmi oħra. Nixtieq ngħidilkom li kont kuntent qed nagħmel dawn ir-reazzjonijiet, kienet esperjenza sabiħa u nisperaw li l-istaġun li jmiss nkun qiegħed magħkom ukoll fej forsi nkun qed nispiċċa l-istaġun aħjar minn dan. Jidher li għalkemm forsi Liverpool l-aħħar disa logħbiet ma tilfux logħba, qed ngħidu fejn kien hemm seba' rebħiet straight wins u kien hemm xi żewġ draws dal-aħħar disa logħbiet fejn Liverpool kienu ħafna aħjar mill-bqija tal-istaġun, ġifieri mill-bqija tal-istaġun il-Liverpool tranġaw jidraw b'sistema ġdida u forsi għalkemm il-Liverpool mhux ħajkunu ħadu li rridu dal-istaġun, dan it-tip ta' logħob li qed jilagħbu fl-aħħar tal-istaġun li huwa futbol sabiħ u riżultati tajba fejn qed inkunu konsistenti ħafna u wkoll is-sistema ġdida tindera jaf di tkun ta' preparament tal-pre-season li ġej kif ukoll għall-istaġun li jmiss. Ħankunu qed naraw Liverpool differenti, ħankunu qed naraw ċertu players li ħadu sem f'dan l-istaġun fejn jaf ikunu telqu u jaf ikunu wkoll players ġodda fl-iskwadra tal-Liverpool, imma kif dejjem dal-aħħar ftit programmi wieħed għandu jistenna t-transfer market jibda. Il-bieraħ logħba tajba, logħba li ħafna mis-supporters tal-Liverpool bdew jaħsbu li kienet tkun diffiċli għalina u ma nġibux riżultat, però il-bieraħ il-Liverpool Discouser won us the game. Ġifieri qed ngħidu Curtis Jones, player li forsi ħafna minna fosthom jiena ma bdejtx nemmen daqshekk fih, skujja żewġ goals fi spazju ta' 3 minuti, u rajna wkoll Trent Alexander-Arnold kif għandkom fil-backdrop ta' warajja jagħmel free kick tal-bliħ, free kick fej kien minn distanza minn barra l-kaxxa sew u Trent Alexander-Arnold ukoll qed naraw il-performances tiegħu jitjiebu aktar mal-ġranet ma wara kull logħba f'din is-sistema hybrid li qed jilagħbu il-Liverpool. Ġifieri aħna Trent Alexander-Arnold fejn nerġa' ngħid ukoll apparti Curtis Jones forsi konna qed nikkritikaw u maqdru l-prestazzjonijiet tiegħu, Trent Alexander-Arnold bis-sistema ġdida għala ħall il-kritiċi tiegħu wkoll naħseb ta' risposta lil Gareth Southgate. Li Gareth Southgate ma kienx qed jipplodih fil-logħob aw fis-selection tan-nazzjonali tal-Ingliżi riċentament u jiena bħala supporter tal-Liverpool nispera ma jibqax jinkludih ħalli aħna wkoll is-supporters tal-Liverpool ngawdu aħna u nkunu qed innaqsu r-riskju li Trent Alexander-Arnold ikun injured jew xi ħaġa hekk. Għalkemm nerġa' ngħid il-Liverpool mhux ħajkun forsi ċans li jilagħbu fiċ-Champions League is-sena d-dieħla kif qed naraw s'issa biċ-ċans għadhom minn Newcastle Manchester United. Għalkemm ġara kollu forsi ma jkunx ħaqna li tħanna għal Champions League u taqabilna ħaqhom għax ħadu ċ-chances tagħhom u ma fallux f'ċertu logħbiet. Ħankunu rajna staġun bi prestazzjoni mill-iskwadra tal-Liverpool ferm sabiħa. U l-bieraħ, l-logħba tal-bieraħ kienet waħda minn dak il-logħob diffiċli li aħna supporters tal-Liverpool bdejna naħsbu li mhux ħajnexxielna. U irnexxielna u Leicester City ġiethom aktar diffiċli biex jikkwalifikaw biex joħorġu mir-relegation zone. Issa x'ħajjiġri issa Leicester City fadallhom fixtures oħra ma nixċert bħalissa waqt li qed nagħmel l-reazzjoni tiegħi tal-logħba tal-bieraħ hekk hux wieħed mal-avversarji tagħna. Imma milli ma' Newcastle li misshom ukoll ġifieri jaf biex joħorġu minn hemm jaf ħajatu ħarta l-Newcastle u forsi li għalkemm nemmen li Newcastle ħajkun dak it-tim li jerbaħ l-Leicester forsi jista' jagħmel favur lilna
u nidħlu aħna biċ-ċans. Il-bieraħ il-man of the match naħseb inti għal il-wieħed mill-Scousers jew Trent Alexander-Arnold u Curtis Jones. Però il-bieraħ il-ghost li kellhom Curtis Jones u Trent Alexander-Arnold kellhom xi ħaġa komuni. U dik il-ħaġa komuni kienet it-3 assists li kien hemm ta' Mohammed Salah. Mohammed Salah għamel 3 assist fejn Mohammed Salah huwa wieħed mill-iktar players fil-istoria ta' Premier League fejn kellu assist. Wieħed minn dawk il-forwards li kellu l-aktar assist fil-fatt qabbes ukoll il-Eric Cantona. Il-bieraħ għalkemm rajna logħba tajba wkoll mit-tim kollu tal-Liverpool, qed naraw ukoll il-Liverpool meta jidħlu Diaz inkun qed naraw Diaz qed jagħmel aktar threat fil-kaxxa aktar huwa plejer kreattiv aktar forsi minn Darwin Nunes. U Diogo Jota għalkemm Diogo Jota l-bieraħ kif featured as well during the match daħal bħala substitute u kif ukoll qed naraw il-Cody Gakpo qed jaħdem ħafna għat-tim. Cody Gakpo ħajkun dak il-plejer li ħajkun il-sostitut li mhux il-sostitut, ħajkun dak il-replacement ta' Bobby Firmino. U l-bieraħ xi tgħiduli dwar is-support Travelling Cop li marru l-Leicester li kantaw id-diska ta' Bobby Firmino. Si senor, u Bobby Firmino ħa vera pjaċir jisma l-supporters tal-Liverpool ikantaw id-diska tiegħu. Wieħed mill-ftit momenti, mill-aħħar momenti li fadallu Bobby Firmino ma l-iskwadra tal-Liverpool u Bobby Firmino kif nafu gawdejna ħafna miegħu kien wieħed minn dawk il-players li għalija personali ħalla marka u rebbaħna wkoll tazz importanti fit-tul sakemm hu dan magħna. Bobby Firmino għadu ma tax indikazzjonijiet ma' minn ħajmur, kien hemm rumors li jista' jingħaqad ma' Inter jew Milan jew xi tim ieħor fis-Serja kif ukoll anke fi Spanja semma, però l-aġent tiegħu kkummenta fuq social media fejn qal isma' Bobby Firmino ħajażel it-tim tiegħu li jmiss wara li jispiċċa l-istaġun. Tgħidu li żommu Bobby Firmino kif ikun jista' jingħażomu, però it-tim kif qal Jurgen Klopp, it-tim irid jinbidel. Irdu nagħmlu xi ħaġa ġdida biex aħna nerġgħu nqumu fuq saqajna nkunu wieħed minn dawk it-tim li ħankunu qed niċċalenġjaw is-sena d-dieħla għall-istaġun li ġej. Jiġifieri importanti li Liverpool they revive themselves u jkunu hemm u jibdew jiġġieldu għal unuri l-istaġun li jmiss. L-istaġun għadu ma spiċċas, matematikament għandna ċans nitlu fiċ-Champions League, però wieħed m'għandux joħod battejt. We are paid for our mistakes jekk ma nkunux tħanna. Jekk minn issir żball Newcastle fadallhom il-lob Leicester, Chelsea u Brighton, jekk minn issir żball hemm Leicester, Chelsea u Brighton u l-United għandhom kontra Bournemouth, ġifieri mhux logħba faċli barra minn darhom. Kif nafu Liverpool supporters ta' Liverpool kellna hard time għal Bournemouth, jekk minn issejjer żballu wkoll għandhom logħba kontra Chelsea u Fulham. Plus dik il-logħba nħentu, le, dawk huma l-logħba ġifieri għandhom lob tqilu mhux faċli. Fulham u wieħed tim li jagħti logħba u kif nafu Silva wieħed minn dawk il-coaches li ma jaqtax qalbu malajr u forsi jekk huma diġà salvi xorta ħajibqa' jilab biex forsi jieħdu xi ħaġa minn din l-istaġun qed nara naqa' diffiċli biex jidħlu f'tazza Ewropea. Liverpool fadalhom kontra Aston Villa, l-Aston Villa li għandhom ċans jidħlu wkoll f'tazza Ewropea, ġifieri il-logħba li jmiss tal-Liverpool ħadd tkun kruċjali ħafna, mbagħad il-Liverpool jispiċċaw l-istaġun ma' relegated Southampton ġifieri. Jiena nemmen bħala supporter tal-Liverpool kont l-opinjoni tiegħu hemm ħafna supporters tal-Liverpool għadhom jemmnu, però jiena nemmen we have to take the last matches day by day ġifieri imma nemmen li l-avversarji tagħna li qed jiġġieldu għaċ-Champions League ħajkunu huma li jgħaddu għal dik il-kwalifikazzjoni Ewropea. Wieħed kien hemm supporters qalu hemm il-Brighton kontra Newcastle imma Newcastle kif nafu ħajkunu kellhom futbol sabiħ daqs il-Brighton għax qalu li kien hemm eżempju sabiħ żommuni Newcastle qalu li qalu li tafx tgħid qalu li ma tafx li jsajr nisna mal-Brighton jiena weġibthom il-Brighton dawn l-aħħar ġranet għadu kemm qala 5 goals mal-Everton ġifieri jiena lija personali fil-Premier League kull tim kapaċi jerbaħ il-ħadd ieħor u wieħed jew ieħor ġifieri il-Premier League dak u sabiħ tiegħu hemm it-timijiet b'saħħithom.
Jiddispjaċini għal sħabi tal-Arsenal li ma ħadux jew mhux se jieħdu il-Premier League. Jekk Minister żball is-City jgħid logħba li jmissu they will be entitled crowned champions, ġifieri l-Arsenal ma kienux kapaċi jżommu l-ewwel post u aħna supporters tal-Liverpool diġà esperjenzajni aktar minn darba forsi aħna it-tim tal-Liverpool bqajna dejjem għaddejjin sal-aħħar ġurnata tal-lig u forsi darbtej li kienu fuqna City muġejna close ċellinċejna magħhom tlifna l-lig punti ġifieri nafx jħossu supporters tal-Arsenal li jitilfu il-lig fl-aħħar ftit partiti tal-istaġun. Nixtieq nagħmel nsemmi statistika sab interessanti ħafna. Wara l-World Cup l-Arsenal they gained 44 points u l-Liverpool they gained 43. Ġifieri we are talking about the best season for Arsenal so far in the recent years u the worst season for Liverpool in the past 4 years. Ġifieri il-Liverpool għal-kemm ma kienux tajjeb ħafna wara l-World Cup, wara l-waqfa tal-World Cup, kellna ġifieri kważi ġbarna l-istess punti. U kif ukoll statistika importanti oħra tajba il-Liverpool għalaw l-istess ammont ta' goals dal-istaġun daqs l-Arsenal 42 goals. Jiena għallum ħaniqafaw inkun magħkom għall-logħba li jmiss bir-reazzjoni tiegħi kontra l-Aston Villa. Il-lejla wara l-interventi għajqas li tajt issa ħajkun hemm ukoll logħba importanti għalikom is-segwaċi ta' Mixzone u d-dettanti kollha tal-futbol bej Milan u Inter u ħanaraw min ħajaddi għall-finali taċ-Champions League. Jiena nirringrazzjakom tal-li segwejtuna u bħal dejjem ngħidilkom you never walk alone. Grazzi ħafna.